Imħatra li ma kontux tafu li jekk tkun f'intervju ma tistax tistaqsi dak li jkun jekk se jiżżewweġ, jekk se jkollu tfal, jew nkella jekk dik il-persuna hix pregnant jew le. Din hija l-liġi. U biex nitkellmu aktar dwar da kollu, magħna fl-istudio Romina Bartolo, notara, imma hija l-kap eżekuttiv tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza, l-NCPE. Qed tfittex fejn tipparkja biex tagħmel qagħdi tiegħek ġewwa l-belt? Is-soluzzjoni hija MCP Car Park ta' Floriana, fejn qed joffri rati vantaġġużi dawk ta' €2.50 għal satejn u €3 għal 3 sigħat. Mela pparkja l-karozza tiegħek ġewwa l-aħjar parkeġġ viċin il-belt. MCP Car Park. Studio 7 presents You want to emotionally engage your audience. We have the mindset to understand you. We have the enthusiasm to perform. Our work is all about passion, results, and success. Stress-free event organization, customized sales and installations, cutting-edge production services. Our challenges are creative communication solutions. We work hard and efficiently. We are trained and exposed to the latest technology. Your achievement is our mission. We are passionate about you as you will be about us. Our synergy will energize, engage, and ultimately captivate your audience. Open your door to success. Notar Romina Bartolo, ningrazzjak tal-ġejt reporter, inti direttur eżekuttiv tal-NCPE, l-isem twil u Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza. Għandi nifhem li jekk hemm problema tal-ugwaljanza ċertament mhix kwistjoni li tolqot l-irġiel imma li tolqot in-nisa. Mhux neċessarjament, ikun hemm każijiet ta' diskriminazzjoni kontra l-irġiel ukoll. Fil-fatt nixtieq li ma tibqax wieħed jara l-NCPE bħala xi organizzazzjoni li tipproteġi d-drittijiet tan nisa, imma bħala organizzazzjoni li taħdem kontra diskriminazzjoni bejn in-nisa u l-irġiel. Imma ma taqbilx mieli Mhux biss. Ma taqbilx mieli li f'soċjetà bħal mitana mhijiex forsi l-iktar soċjetà mill-quta minn dil-problema, għandna problema ta' gender equality kif jgħidu l-Ingliżi, ta' jekk inti minħabba il-fatt li inti il-fatt li inti mara għandek iktar it-tlajja u miktar milli kieku tkun raġel. Taqbel miegħi jew ma taqbilx? Fil-fatt da joħroġ anke minn studju illi għadna kemm ippubblikajna ftit tax-xhur ilu illi jidher illi ħafna nisa jsibu ostakoli li jirġiel fl-istess pożizzjoni, bl-istess kwalifiki ma jsibux. Għaliex verament il-mod kif aħna mrobbijin, il-kultura mhux biss f'pajjiżna imma anke fl-Ewropa kollha, il-responsabilità tal-familja għadha iktar prinċipalment taqa' fuq il-mara. U allura r-riżultati qegħdin narawhom kemm bin-nuqqas ta' partiċipazzjoni tal-mara fuq il-post tax-xogħol u anke b'nuqqas ta' rappreżentazzjoni tal-mara fil-livelli iktar għoljin fuq il-post tax-xogħol u fejn jittieħdu deċiżjonijiet, anke fil-politika pereżempju. Politika hija kwistjoni inkredibbli, ġifieri, fil-waqt li naraw xufiera nisa, fil-waqt li naraw persuni b'istess femminili f'pożizzjoni differenti u ħadd ma jistaqsi xejn.
anzi ħafna drabi jkunu iktar kapaċi mill-irġiel f'ħafna drabi, imma fil-politika hemm dil-sħaba. Għalfejn taħseb li hu hekk? Hemm diversi raġunijiet. Ovvjament ħafna nies meta jaħsbu f'politiku jew f'paħaċat fil-politika f'moħħok jiġik mraġġel. Għal numru ta' snin dejjem rajna l-irġiel. Pajjiżi oħra b'xi mod jew ieħor qegħdin ilaħqu mal-bilanċ jew jaslu viċin ta' bilanċ bejn nisa u irġiel fil-parlament tagħhom pereżempju, però f'pajjiżna qegħdin ħafna l-bot. Pajjiżna huwa l-unika pajjiż pereżempju li m'għandux rappreżentant mara fil-Parlament Ewropew. Fil-pajjiżi l-oħra pereżempju Ċipru li fl-ewwel elezzjonijiet li saru meta aħna ssieħibna wkoll ma kellhomx rappreżentanza femminili, ma l-elezzjonijiet ta' wara tellaw tnejn, aħna bqajna kollha irġiel. Il-politika ġifieri għadna rridu naħsbu iktar. Fil-verità x'jiġri mara qed issib diffikultajiet biex tlaħħaq mal-familja u x-xogħol il għaliex ma hemmx forsi biżżejjed kultura ta' bilanċ bejn dak li jagħmel il-missier u dak li tagħmel l-om. Ma taqbilx mi li hemm ukoll problema ta' strutturi. Ġifieri intqal ħafna issa ma rridx li tidħol f'xi kontroversja politika, ma intqal ħafna dwar appoġġ għal pereżempju ta' ummijiet li jibgħatu tfal tagħhom ġo nurseries apposta. Illum in-nurseries il-biċċa kbir huma kollha privati li ma jiġux b'xejn. Ma taħsibx li f'dal każ l-istrutturi tal-gvern kienu irreġixxew bil-mod wisq għal dir-realtà? Fil-verità mhux biss l-istrutturi, manka l-mentalità tagħna mxied bil-mod. Illum il-ġurnata jekk toħroġ hemm barra u issaqsi ħafna min nies, forsi sar kambjament pożittiv irrid ngħid imma mhux biżżejjed illi naraw l-apprezzament tagħna għal dawn l-istrutturi fil-sens li aħna nemmnu fihom u ngħidu isma' huwa ta' vantaġġ li tfal tagħna li jmorru dawn in-nurseries, li tfal tagħna ħajgawdu jekk imorru dawn in-nurseries, imma sa ftit snin ilu jekk xi ħadd kien jisimak tajt li jiena nimmat it-tifla tiegħi Child Care Center, illami, mela inti trid li l-barranin irabbu t-tifla tiegħek kienu jgħiduli pereżempju u għataw ħafna minn dik il-mentalità. Ma dawn ma ċirkostanzi differenti li llum ħafna dak li issa mod skorrett ħanejda, dak li aħna nafu bħala nisa tad-dar l-ommijiet, nisa tad-dar hija dispreġġattiva fl-opinjoni tiegħi, ħafna minnhom jixtiequ li jkollhom jagħmlu xi ħaġa, ċertament, jkomplu bil-karriera tagħhom, ħafna minnhom huwa edukati, għandhom kapaċitajiet. U tieni nett, irridu wkoll jaqalgħu lira. Ġifieri llum familja one breadwinner mhuwiex biżżejjed. Ġifieri ma naħsibx li naħseb hemm xewqa kbira li dawn in-nies joħorġu jaħdmu, n-nisa joħorġu jaħdmu, ma taħsibx li mhijiex daqshekk faċli ħin kollu biex isibu l-istrutturi li jappoġġjaw. L-istrutturi rridu jkunu ta' ċertu kwalità u fl-istess ħin illi ikunu affordabbli. Ġifieri kif qed inti għandna bżonn iktar minn dawn l-istrutturi u fil-fatt qegħdin jinfetħu kemm fil-privat u anke l-gvern qiegħed jara l-eżiġenza tagħhom. Għadna rridu nimxu lejn it-targets li għandna bżonn illi jkollna biex verament ikollna Child Care Center għat-tfal kollha illi fil-futur ħajkollna bżonn, però mxejna passi verament il-qoddim. Jien nixtieq però nerġa' ngħid li għandna bżonn nimxu wkoll il-qoddim fil-mentalità tagħna. Il għaliex ħafna drabi jippreferu nies anke jekk għandek dik il-possibilità illi jitfal jieħdu ħsiebhom u ġustament isir hekk. Jiena nemmen iktar ukoll illi anke fuq il-post tax-xogħol għandu jkun hemm iktar miżuri illi jisibu il-bilanċ bejn il-familja u x-xogħol. Ma ħafna minn daw l-affarijiet li semmi int in-negozji jisibuha diffiċli jekk ma jkollhom xi għajnuna jew xi intervent biex d-inizjattiva. Ma nistax nimmaġina xi ħadd li għandu ażjenda ta' 30 ruħ, 20 ruħ, jieħu inizjattiva u mingħajr ma jkun hemm xi forma ta' intervent għajnuna anke ideat kif wieħed jista' jagħmel dal-affarijiet. Fil-verità aħna wkoll hekk konna naħsbu, però meta nidejna dan il-proġett li nsejħulu l-marka tal-ugwaljanza, fil-verità sibna ħafna kumpaniji u mhux kbar biss, anke żgħar u ġejjin minn oqsma differenti tan-negozju illi għandhom miżuri in place, ovvjament għadna
il-bot milli ngħidu isma' l-kumpaniji fil-settur privat kollha qegħdin hemmhekk, ġifieri kollha qegħdin joffru dat-tip ta' miżuri u ta' kundizzjonijiet, però ħafna kumpaniji qegħdin jaraw li jekk huma jridu jattrattaw l-aħjar ħaddiema fih dan u mhu jżommuhom u hemm barra qegħdin naraw li qed jikgradu ħafna nisa li għandhom ħafna kwalifiki li għandna bżonnhom u forsi rġiel ukoll illi nispera illi il-mentalità tinbidel u jkunu anke huma ħafna rġiel ikunu jridu jipparteċipaw fil-ħajja tat-tfal tagħhom iktar milli forsi qegħdin jagħmlu illum, allura rridu nofrulhom dawk il-kundizzjonijiet biex insibu l-bilanċ. Jiġifieri il-kundizzjonijiet tax-xogħol, child care facilities, daw kollha jistgħu jgħinu biex iktar naraw partiċipazzjoni tal-mara fuq il-post tax-xogħol. Hemm ċerti affarijiet li jħorġu wkoll minn ċerti studji li meta n-nisa minkejja li da nħoss li jekk hemm problema ta' egwaljanza għandha x'taqsam man-nisa l-iktar milli għall-irġiel. Fil-fatt l-istatistika hekk turi u U r-realtà l-perċezzjoni ħanejdu hekk. Li meta daw jmorru għall-interviews fuq il-post tax-xogħol. Ikun hemm mistoqsijiet dwar jekk humiex ommijiet, jekk għandhomx tfal żgħar, jekk beħsibhomx jiżżewġu jew beħsibhomx. Da mistoqsijiet fuq biex riflessjoni ta' kif se jkollhom il-ħajja tagħhom fis-snin li ġejjin. Employer joqgħod jinkwieta kif se tkun is-sitwazzjoni tiegħu. Dawn li tip ta' mistoqsijiet huma ġustifikati jew mhumiex? Huma legali. Int ma tistax persuna saqsi jekk hux se tiżżewweġ, jekk hux se jkollha tfal. U il-mentalità ta' min nisaqsihom da hi li jekk inti mara, allura il-fatt li nsaqsik jekk hux se jkollok tfal, jekk għandekx tfal jew familja, jekk hux se tiżżewweġ jew le, ifisser li forsi inti ħad tkun inqas available. Imma mbagħad jekk insaqsija lir-raġel u raġel jgħid li jisma' ħeta jiena miżżewweġ, ħajt mela da importanti li nħadmu il għaliex dan għandu familja u allura jrid jipprovdi għall familja u iktar ċansi li jibqa' li hawn. Jiġifieri l-mentalità u l-mod kif insaqsi l-mistoqsija hija mod differenti magħmula li maraw raġel. Però hija dejjem illegali. Ħanieqfu għal-minuta, u ma nitkellmux biss fuq l-legalità. Ġifieri inti ma tifhimx employer li jgħid jiena għandi xogħol li jiena ninvesti ħafna flus fih u irrid ikun jaf jekk persuna se tkun available il-ħin kollu. Dik mhijiex mistoqsija ġustifikata ġifieri? Le, illa li x'garanzija għandek li raġel ħajibqa' hemmhekk? X'garanzija għandek li raġel mhux se jimrat? X'garanzija għandek li raġel mhux se jsib impjieg aħjar u jitlaq mill-kumpanija? Jiġifieri ma jagħmilx sens illi raġel jara mara bħala jisu xi investiment li jista' jispiċċa fix-xejn u l-investiment fir-raġel ħajrendi iżjed. Din tip ta' sitwazzjoni li tagħmilha teknikament illegali għalkemm jien naf każijiet fejn din il-mistoqsija il-ħin kollu issir mod indirett biex wieħed isir jaf. Mhix forsi wkoll tpoġġi l-employers f'sitwazzjoni li jkunu kontra li jimpjegaw ċerti nisa? Ma narax hekk. Ma taħsibx li huwa l-każ? Jekk employer jiddiskrimina vil-ment u jimpjega raġel mhux mara. Li jiddiskrimina mhux dak li qed ngħid, qed jgħid jekk għandu daw il-tip ta' sitwazzjoni qudiemu li ma jistax jaċċerta ruħu li dik il-persuna ittieħ l-informazzjoni kollha. Jevita milli jimpjega, ma taħsibx li jista' jkun sitwazzjoni hekk ukoll? Jiena naħseb illi jekk employer ikollu qudiemu mara li hija kwalifikata iktar minn raġel fl-istess pożizzjoni u jimpjega lir-raġel naħseb illi x-xogħol tiegħu se jirribati illa li garanziji f'din id-dinja ħadd ma jista' jtihom. Fadal l-aħħar 60 sekonda, programm li xtaqt kien itwal, imma jekk insemmu kampanja preżenti tal-NCP jew kampanja li se titnieda fix-xhur li ġejjin u fil-ġimgħat li ġejjin, se tkun il-fokus tal-NCP? Aħna l-kampanja tagħna tal-Marka tal-Ugwaljanza għadha qiegħda hemmhekk u qegħdin nippremjaw dawk l-employers illi fil-verità joffru lil ħaddiema tagħhom jmorru lil mill-liġi u jagħtu kondizzjonijiet aħjar. Il-kampanja tagħna ħatkun anke iktar dwar taħriġ, importanti li l-ħaddiema anke min iħaddem ikunu jafu xi drittijiet għandhom u x'obbligi għandhom fuq il-post tax-xogħol u li importanti illi kemm jista' jkun dawk in-nisa u l-irġiel illi jixtiequ jagħtu l-kontribut tagħhom fid-dinja tax-xogħol jekk hija l-għażla tagħhom ma jsibux ostakoli jkollhom istrutturi in place biex dan jagħmluh. Romina Bartolo, notar Romina Bartolo, nengas aktar ġejf reporter. Ringrazzjak.